Il-kumpanija Polidano laqat id-deċiżjoni mill-Awtorità tal-Ippjanar li approvat it-tibdiliet li saru matul is-snin f'Montecristo Estate f'Alfalluċ biex il-post jissaħħaħ bħala ċentru ewlieni għall-agriturizmu, il-kultura tal-artiġjanat u d-divertiment f'Malta. Il-kumpanija osservat ukoll b'sodisfazzjon li waqt seduta tal-Awtorità l-ħamis ma kien hemm l-ebda oġġezzjoni pubblika għat-tibdiliet proposti. Brabta mal infurzar ċerti partijiet tal-post li ġew imposti fl-aħħar snin minħabba irregolaritajiet, kelliem mal-Polidano qal li l-Montecristo kien proġett maħsub b'intenzjonijiet ġenwini, filwaqt li rrikonoxxa li setgħu jimxew biżjed konformità mal-permessi. Tenna li marru quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar biex jirranġaw dawn l-iżbalji u qablu li jħallsu ma' 2 miljun euro f'multi biex il-proġett jilħaq il-potenzjal tiegħu u jkun fuq il-linji tal-agriturizmu fl-Ewropa. Fi sqarrija, il-kumpanija qalet kif parti sostanzjali tas-sit diġà kellha permess tal-ippjanar u ġiet trasformata f'żona ħadra u miftuħa fiċ-ċentru ta' żona industrijali kbira. Dan waqt li l-partijiet żviluppati f'Montecristo Estate jagħmlu biss 10% tas-sit kollu ta' 150,000 metru kwadru li llum jinsab ħdejn hangars kbar fiż-żona tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Intqal kif Montecristo Estate jaqat elementi ta' arkitettura b'siġar u pjanti indiġeni u jinkludi palazz elaborat, pjazza, park għall-annimali, ċentru għall-eżerċizzji ta' żwiemel u spazji kbar ħodor b'żoni ħodor sostenibbli li jippromovu l-biodiversità u l-ekoloġija Maltija. Fuq il-post isiru prodotti ta' kwalità fosthom żejt ta' żebbuġ, ikel artiġjanat, birra u mbejjed.